F'dawn l-aħħar 4 snin saru xogħlijiet ta' manutenzjoni u ristrutturar f'għexieren ta' blokok tal-Gvern f'6 lokalitajiet b'investiment totali ta' aktar minn €1,300,000. Uħud minn dawn il-binjiet qatt ma raw manutenzjoni minn mindu nbnew. Għalhekk, fi żjara f'waħda minn dawn is-siti f'ta' ġorni, il-Ministru Michael Farrugia ħabbar li se jitwaqqaf maintenance team li xogħlu se jkun li jdur il-blokok tal-Gvern madwar Malta u Għawdex u jagħmel il-manutenzjonijiet regolari. Ikonna team ta' maintenance illi jibda jdur il-blokok u anke dawk il-blokok illi fil-fatt se nkun qed nibnu ġodda. Fej fihom mill-ewwel nibdew naraw li jkun hemm maintenance kontinu bħal wieħed jistenna illi f'dawru jagħmel maintenance kontinu biex is-sitwazzjoni tal-proprjetà tiegħu ma tiddeterjorax u allura jkun hemm bżonn xogħol estensiv biex tirranġa dik il-proprjetà. Kif qed niffaċċjaw il-diversi blokok tal-Gvern madwar pajjiżna li fil-maġġor parti tagħhom għal għexieren ta' snin sħaħ qatt ma raw xi forma ta' tiswija. Farrugia fisser kif il-periti daru l-binjiet kollha tal-Gvern u identifikaw dawk li kienu fl-akbar bżonn ta' manutenzjoni. U fil-waqt li stqar li għax-xewqa tal-Gvern li dan il-programm ta' manutenzjoni ma jintemm qatt, ħabbar li 3 lokalitajiet fejn imiss li jsiru x-xogħlijiet huma l-Mellieħa, Ħattart u Ħalija. Ix-xogħlijiet li saru mill-2013 l-hawn jinkludu proġetti f'5 blokok fl-Isla bi spiża ta' kważi €600,000. 4 blokok f'Korredino Flats Fraħal ġdid b'investiment ta' €112,000 u 4 oħra f'San Pawl bi spiża ta' kważi €200,000. Filwaqt li din is-sena se jitlestew ix-xogħlijiet ta' rinnovar totali Tokella Ġus fil-Ħamrun li huwa stmat li se jiswa kważi €400,000, 6 blokok f'Pembroke b'investiment stmat ta' aktar minn €250,000 u 4 blokok oħra f'ta' ġorni bi spiża stmata ta' aktar minn €230,000. B'kollox jibbenefikaw minn dawn ix-xogħlijiet aktar minn 300 familja li wħud minnhom sansitra nataw akkomodazzjoni alternattiva sakemm tlestew ċertu xogħlijiet strutturali.